Ir-residenti ta' Ħattart li jagħmlu parti minn Ħattart Residents Environmental Network għal darb'oħra qed jappellaw lill-Gvern biex jieħu f'konsiderazzjoni l-effett li se jħalli s-Central Link Project fuq il-bdiewa li għandhom l-għelieq fl-istess żona fejn se tinbena din it-triq. Skont mistoqsija parlamentari, il-Ministru José Herrera kkonferma li 47 bidwi se jkunu qed jiġu affettwati b'dan il-proġett, skont dawk irreġistrati mal-Aġenzija għal Pagamenti Agrikoli u Rurali. Mistoqsija parlamentari oħra ġie kkonfermat ukoll mill-istess Ministru li fiż-żona msemmija hemm numru ta' siġar protetti skont ir-regolament dwar il-ħarsien tas-siġar u msaġar tal-2011. Skont Herrera, l-ammont ta' siġar li ser ikunu affettwati għadu mhux magħruf, iżda Ħattart Residents Environmental Network għandha informazzjoni mhux uffiċjali li n-numru ta' siġar li se jiġu affettwati se jaqbes sew it-3000. Residents Environment Network fi stqarrija reġa' appella lill-Gvern biex jisma' lill-partijiet li ser ikunu milquta minn dan il-proġett, speċjalment il-bdiewa u l-familji tagħhom, kif ukoll lir-residenti. Ġie appellat ukoll biex jiġi evitat li jsir ħsara lill-ambjent.